Il-partiti politiċi huma importanti għad-demokrazija. Importanti li jkunu liberi u mhux jiddependu minn xi negozjanta li f'dak il-każ mhux dejjem dak il-partit ikun jista' jieħu pożizzjoni favur il-ġid komuni. Dan qalu l-ekonomista John C. Grech waqt il-programm Iswed fuq l-abjad. Għaliex mingħajr partiti politiċi u mingħajr il-politikanti li qegħdin hemmhekk biex joperaw fis-sistema politika tal-pajjiż ma jistax ikun demokrazija. Però biex kollok demokrazija, irid ikollok il-politiku, l-partit politiku indipendenti, liberu. Mhux kostret li jieħu pożizzjonijiet partikolari favur wieħed jew favur l-ieħor. Hawn l-ekonomista Grech semma kif dwar il-pożizzjoni li ħal kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil dwar l-art li ngħatat lil DB Group kien sorpriż. Qal ukoll li f'dan il-każ Simon Busuttil ħa deċiżjoni morali soda. Li sorprendietni hija li Simon Busuttil, rispettivament tal-fatt li kienet jirċievi donazzjoni minn id-DB, meta ħass li xi ħaġa saret li ma kienx korretta, tkellem u ħa pożizzjoni. Jiġifieri ħa a moral standing li kienet għolja. Meta kien mistoqsi mill-preżentatur Frank Psajla dwar il-finanzjament tal-partiti, John C. Grech qal li jaqbel li l-Istat jagħti s-sehem tiegħu għall-finanzjament biex jassigura d-demokrazija fil-pajjiż. Dan għaliex bekk il-partiti ma jkunux obbligati lejn negozjanti. U hemmhekk inħoss li allura l-Istat għandu jiffinanzjah. Jekk l-Istat qed jiddependi fuq sistema demokratika, jekk l-Istat irid sistema demokratika, għandu allura fisem il-poplu u mit-taxxi tal-poplu idaħħal idejh fil-but u jikkontribwixxi għal bżonnijiet tal-partiti politiċi. Għal ukoll li f'pajjiżna għandna l-problema gravi tal-klientelizmu li turi nuqqas ta' maturità minn nies li għandhom id-dritt tal-vot u għal dak id-dritt iridu xi ħaġa lura. Ħafna nies jippretendu li għal-vot jieħdu xi ħaġa. U jien naħseb dik hija problema kbira u problema nuqqas ta' ukoll ta' maturità mill-element demokratiku u li jiena bħala votant li rrid huwa gvern li jimxi korrettament. L-ekonomista John C. Grech sostna li l-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil qed jagħti servizz importanti lil pajjiż fejn tidħol politika onesta u dan propju billi qed jipprova jelimina l-mentalità ta' klientelizmu. Naħseb Simon qed jipprova ħafna, qed ikun innovattiv ukoll fil-pożizzjoni li qed jieħu, mhux qed ikun konvenzjonali mill-mod kif aġixxew politiċi oħrajn qablu ta' partiti vari u nħoss li l-elettorat għandu jipprova jifhem il-pożizzjoni li qed jieħu u li mhijiex faċli għaliex tnaqqas mill-popolarità forsi. Però qed jagħmel servizz importanti ħafna u kbir għall-pajjiż. Fost temi oħra diskussi waqt Iswed fuq l-abjad kienu l-andament ekonomiku u l-faqar f'pajjiżna.